Sinjuri, nselmilkom nilqakom għal programm ieħor Il-Vuċi Tiegħek hawnhekk mill-Parlament Ewropew ġewwa Brussell. Għandna ftit tal-ħin fejn se nitkellmu mal-MEPs tal-Partit Nazzjonalista fuq diversi temi. L-ewwel għandi miegħi l-MEP Roberta Metsola. Roberta, nsellimlek u ningrazzjak tal-issib fil-ftit ħin ovvjament hawnhekk biex nitkellmu dwar il-ħidma tiegħek kemm hawnhekk kif ukoll f'Malta u Għawdex. L-ewwel tema se nixtieq inkellmek dwarha hija dwar ħidma li tagħmel f'Malta kull darba li tinżel kull ġimgħa li tmur Malta u Għawdex iżżur diversi negozji. Fuq Facebook u social media rajna li fl-aħħar jiem anke żort kumpanija bħal Ħalman li tipproduċi l-irħam diversi persuni anke jaħdmu hemmhekk. Kemm importanti li l-MEPs jibqgħu f'kuntatt dirett man-negozji u l-isfidi tagħhom biex anke meta tiġu hawnhekk fil-Parlament Ewropew tistgħu titkellmu dwar dawn l-isfidi. Jiena għatta ħafna mill-ħin tiegħi indur kumpaniji kemm żgħar kif ukoll kbar minn dawk li għandhom ħanud żgħir għal dawk bħal Ħalman Vella li għandhom stabbiliment li tant kiber tul is-snin jimpjega ħafna Maltin u Għawċin u huwa influenti ħafna fl-isbuħija ta' madwarna tista' tgħid jekk inħarsu lejn il-Parlament ta' Malta li kien diżinn ta' Renzo Piano u uża kumpaniji bħal Ħalman flimkien ma' kumpaniji oħra biex jażel l-aqwa prodotti ħalli kull min jidħol il-belt ikun jaraf l-isbuħija ta' din il-belt kapitali tagħna. Kemm kien għal kontriħ dan il-proġett il-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni qatt ma nistgħu ninsew imma Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien immexxi minn Lawrence Gonzi kellu viżjoni għal pajjiż u dik il-viżjoni wettaqa bajnuna ta' persuni li tant kienu ħadmu fl-artiġġanat Malti, fil-kultura, fil-isbuħija tal-ġebla Maltija. U dan hu dak li jien għamilt meta mort għand Ħalman il-ġimgħa l-oħra, iltqajt ma' ħafna impjegati jaħdmu f'diversi partijiet tal-fabbrika, mument verament sabiħ għalija kien hemm diversi persuni neqsin mismieħ li jaħdmu fil-qasam tal-madum tradizzjonali Malti li huma kollha miżbugħajn bl-idejn. Ltqajt ma' ħafna persuni li jiena kont ili naf għaliex jiena attiva ħafna f'dak is-settur u mal-persuni li għandhom diżabilità imma f'dan il-każ verament għaraft ukoll il-kuxjenza soċjali li għandha kumpanija bħal Ħalman Vella. Bħal dik il-kumpanija hemm oħrajn u ser inkompli tul dawn ix-xhur li ġejjin inżur kemm jista' jkun stabbilimenti tal-business f'Malta u f'Għawdex għaliex naraf anki jiena bħala membru tal-Parlament Ewropew kif nista' nagħmel differenza kemm fi skemi, f'liġijiet, f'deċiżjonijiet li jiena nieħu meta aħna anke nimblukkaw attakki fuq is-sistemi finanzjarji tagħna, fuq it-taxxa tagħna li bija nkunu nistgħu nkomplu nipproteġu l-businesses Maltin. Mela żgur li fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qed nitkellmu dwar żjarat oħra li tkun qed tagħmel kemm f'Malta kif ukoll Għawdex. Tiem oħra li din il-ġimgħa kien hawn hawnhekk fil-Parlament Ewropew naħseb kważi issa kull ġimgħa tiġi diskussa hija dik brabta maċ-ċittadinanza u l-beħ tal-passaport Malti. Inti għamilt numru ta' mistoqsijiet anke l-Kummissarju Ewropew Jurova li qaltlek din l-aktar mod ċaru tont illi l-Kummissjoni Ewropea ma tapprovax is-sistema tal-Gvern Malti u dan għamlitu wkoll issa bil-kidba lill-ġurnal The Sunday Times of Malta kif rajna il-ħadd li għadda. Fejn se nibqgħu sejrin, ġifieri se nibqgħu l-Kummissjoni Ewropea tgħid mod, il-Prim Ministru jgħid mod min igiddeb il-xulxin? Jiena nixtieq li xi darba naslu f'sitwazzjoni fejn il-Kummissjoni Ewropea tkun tista' tagħti ċertifikat lil kull investiment li ġej lejn Malta għal kull 1 cent li qed jiġi investit f'Malta bi skemi bi proġetti li huma tajbin, siguri, notfa li nattiraw persuni li verament jixtiequ jinvestu f'Malta għaliex għandhom rabta ġenwina u naturali tista' tgħid ma' Malta. Sfortunatament bl-iskema taċ-ċittadinanza hawnhekk għandna sitwazzjoni fejn għandek kwistjonijiet ta' sikurtà, fejn għandek dubji dwar ħasil tal-flus u għandek ukoll nuqqas ta' trasparenza dwar min qed jixtri l-passaport Malti. Il-passaport li għalina huwa daqstant għażiż għalina li tant ħadmu għalih gvernijiet wara gvernijiet li tant iddefendejna biex ma jkunx hemm l-ebda intħil barrani fih danu imma sfortunatament illum qed
niddiskutu u għadnet niddiskutu il-Kummissjoni Ewropea li qed tgħid isma' li l-Gvern Malti dan ma jistax ikun jibqa' għaddej. Għalfejn qed ngħidu hekk, il-pajjiżi serji fl-Unjoni Ewropea ma m'għandhomx dawn l-iskemi, għandhom skemi oħra ta' investiment u hawnhekk fejn aħna bħala Partit Nazzjonalista dejjem sħaqna, jiġifieri aħna ejja nattiraw l-investiment, ejja naraw kif il-proprjetà tagħna tista' tiġi tibqa' mikrija lil barranin, liċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea, li persuni li jiġu minn pajjiżi minn barra l-Unjoni Ewropea, imma li żgur rridu naraw huwa li dawn il-persuni ikunu jridu jinvestu f'Malta għaliex għandhom rabta ġenwina u mhux sempliċement għaliex jridu jużaw il-passaport Malti biex jagħtihom drittijiet fundamentali li għalihom iċ-ċittadini Ewropej biss għandhom u fl-istess ħin li ġejjin minn pajjiżi fejn saħansitra huwa illegali li jkollok it-tieni passaport. U allura id-dubji qegħdin hemm u mhux taf xejn il-Kummissjoni Ewropea u aħna bħala MEPs li verament inħobbu lil Malta u nixtiequ li r-reputazzjoni tagħna tibqa' tista' tgħid tkun fuq il-quċċata ta' xogħolna għaliex aħna verament nemmnu li għandna bżonn reputazzjoni tajba f'kull qasam ħalli aħna meta jkun hemm attakki fuq is-servizzi finanzjarji tagħna jew attakki fuq l-istituzzjonijiet tagħna nkunu nistgħu niddefenduhom minn quddiem bil-quddiem. Bħalissa ma nistgħux nagħmlu hekk u dik hija xi ħaġa li tweġġani ħafna. Meta ġiri tkellimna anke fuq il-bejħ ta' ċittadinanza ġiri semmejt li xi tas-sigurtà u aspett ieħor blabta mas-sigurtà huwa dak li smajna fl-aħħar ġranet min-naħa tal-Awditur Ġenerali dwar ħruġ ta' viżas lil persuni li ġejjin mill-naħa tal-Alġerija. Kemm jinkwetak dan il-fatt kif anke r-rapport tal-Awditur Ġenerali xejn ma faħħar il-mod kif kienu qed jingħataw dawn il-viżas persuni jiġu f'Malta u jistgħu jibqgħu deħlin fl-Ewropa f'kull pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Hemm regoli stretti li għandhom japplikaw kull meta ambaxxata Maltija jew rappreżentanti tal-Gvern Malti jagħtu l-viżas, jiġifieri l-permess li persuni jidħlu fit-territorju ta' Malta u allura fit-territorju tal-Unjoni Ewropea. Kif rajna u dan huwa tista' tgħid xhieda ta' ħafna mistoqsijiet li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ilha tagħmel lill-Gvern u kien għall-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali Malti li tista' tgħid poġġa subaħ fuq il-ferita. Għaliex? Għax inti għandek evidenza ta' viżas li jingħataw lil eluf ta' persuni mill-Alġerija, dawn il-viżas normalment jingħataw għal perjodu qasir ta' żmien, inti tiġi għal skop partikolari u mbagħad trid bil-fors tirritorna lura. Imma il-rapport juri kif għandek eluf ta' persuni li ma reġawx irritornaw lura lejn l-Alġerija u allura bil-raġun pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea jistaqsu fejn marru dawn il-persuni, x'inhu ma jagħmlu, għalfejn daħlu in the first place, jekk kien hemm raġunijiet ta' ażil, jiġifieri dawn staqsew għal protezzjoni jew ġew għal raġunijiet mediċi jew anki edukattivi, allura aħna nistgħu nkunu nafu r-raġuni u hemmhekk aħna bħala Maltin u bħala persuni tista' tgħid gżira ta' qalb kbira dejjem tagħti protezzjoni lil min għandu huwa eliġibbli għal dik il-protezzjoni, imma mhux li jintużaw skemi li bihom eluf ta' persuni jiġu l-Ewropa tramite Malta u mbagħad jisparixxu. Għax imbagħad il-mistoqsijiet jerġgħu jiġu fuq il-livell ta' sigurtà, fuq il-livell ta' due diligence li qed jagħmlu rappreżentanti tal-Gvern Malti f'pajjiżi oħra. Jiena għex l-esperjenza tiegħi bħala rappreżentanta tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin f'pajjiżi barra minn Malta u naf kemm aħna konna kburin bil-regoli stretti ta' kif konna nagħmlu d-diplomazija internazzjonali. Nixtieq li nista' nkompli niftaħar pajjiżi f'dak ir-rigward. Fl-aħħar jien persuna li żgur Malta hija obbligata leh Edifin Akadami għal snin u nixtieq ovvjament nistinnek biex tawguralu wkoll feluq sninu, però xi jfisser għalik il-persuna bħal Edifin Akadami li tant ħadem biex illum ninsabu hawnhekk fil-Parlament Ewropew u intom l-MEPs sistemaw leħenkom f'isem il-poplu Malti wawġ. Żgur li jiena ma kontx inkun hawnhekk li kieku ma kinitx għal persuna kbira ta' Edifin Akadami. Jiena qiegħda fil-politika u trabbejt familja fejn il-valuri u l-prinċipji dejjem jiġu l-ewwel u qabel kollox, fejn aħna tallimna l-sewwa dejjem jirbaħ fuq il-ħażin. Grazzi għal Edifin Akadami, minn qalbi nixtieq nawguralu feluq sninu għal darb'oħra nirringrazzjah għal viżjoni li kellu għal pajjiżna, għal viżjoni li kellu għal
tfajlit li konna qed nikbru f'pajjiż fejn id-demokrazija kienet tant medda u grazzi għal-edi li ħriġna minn dik il-mina tista' tajt tant mudlama għad-dawl li ilna ngħixu fiha issa mill-1987. Grazzi ħafna Roberta Metsola bqgħu magħna li ġistanna intervista wkoll mal-MEP Francis Zammit Dimech. Issa maħna għanna l-MEP Francis Zammit Dimech. Francis Leonard, grazzi tal-li s-sib il-ħin, naf li dejjem ġdida mal-ħin biex tlaħħaq mal-impenni tiegħek hawnhekk u anke f'Malta u f'Għawdex. Se nitkellmu dwar ftit temi li qed taħdem fuqhom. Nhar it-tnejn li għadda fost l-oħrajn kont f'Malta u fisem il-Partit Nazzjonalista mexxejt konferenza tal-aħbarijiet bi proposti dwar qasam li titkellem ħafna dwar il-qasam tal-kanċer. X'inhu huma dawn il-proposti li qed tressaq inti flimkien mal-Partit Nazzjonalista? Iva, l-ewwel qed irid ngħid li dawn huwa bidu ta' proposti għaliex il-pjan huwa li nkomplu permezz tal-laqgħat anki mal-NGOs u anki ma' setturi fil-gvern li wieħed ikompli jagħmel anki proposti oħrajn. Għalija huwa suġġett kruċjali, it-tnejn li għadda kienet l-okkażjoni wkoll tal-jum dinji fejn iridu nqajmu kuxjenza akbar fuq il-kanċer u allura ħaddik l-okkażjoni biex flimkien mal-Partit Nazzjonalista, flimkien mal-kollega tagħna, il-kellimi tal-Partit fuq il-qasam tas-saħħa Stephen Spiteri, flimkien ukoll ma' Michael Axaq, ma' tabib Michael Axaq fil-Partit, nedejna l-ewwel set ta' proposti. X'inkludu daw? Konna qed nagħmlu il-konferenza tal-aħbarijiet biex ngħidlek viċin il-Breast Screening Center. U dan għalija huwa importanti għaliex dak huwa unit li qed jagħmel mill-aktar xogħol utli, huwa unit li huwa speċjalizzat, imma aħna jridu li dak il-unit tal-breast cancer screening ikun żviluppat dejjem aktar skont il-linji gwida Ewropej. Tkellimt ukoll dwar il-kanċer li huwa komuni ħafna issa fost l-irġiel li huwa il-kanċer tal-prostata u qed ngħid li dak li l-gvern qed jirreferi għalih li wieħed irid jikkonsidra bis-serjetà li nibdew nagħmlu population-based screening hemmhekk ukoll, naħseb li wasal iż-żmien li dik hija proposta li għandna nikkonsidraw bis-serjetà. Dik il-konferenza tal-aħbarijiet ukoll semmejna l-ħtieġa li l-gvern għandu il-pjan nazzjonali fuq il-kanċer li jagħmel daqsxejn stock take tiegħu. U di tkun is-sena ideali fejn jagħmel l-stock take biex jara jekk hux qed iżomm mal-miri li semma, infakkar fira importanti ħafna li sas-sena d-dieħla kull mediċina marbuta mal-kanċer għandha tingħata b'xejn. U għalhekk huwa kruċjali li l-gvern jagħmel dak l-stock take bħalissa. Tkellimna fuq inizjattiva oħra l-ħtieġa ta' support iktar psikoloġiku għal pazjenti u għal qraba tagħhom li jinħarsu lejn il-kura ta' tfal fejn anki tip ta' ikel li wieħed iservihom, l-ħtieġa ta' ħajja li tkun iktar b'saħħitha għaliex iridu nagħmlu enfasi wkoll ikbar fuq il-prevenzjoni. Dina kienet l-opportunità tal-konferenza tal-aħbarijiet nhar it-tnejn kif qed nispjega ser tkompli b'inizjattivi oħrajn u hija lija okkażjoni anki fejn insellem lil min jaħdem f'dan il-qasam, fejn insellem il-pazjenti li l-qraba tagħhom huwa kruċjali li nkunu aktar konxi u li ninvestu u aktar fir-riċerka. Dan hu element ieħor, din hija proposta oħra. Fil-Parlament Ewropew diġà qed ngħidu li rridu nżidu r-riċerka fil-tfittxija tar-rimedji kollha marbuta mal-prevenzjoni u mal-ġlida tagħna kontra il-kanċer. Dan irridu nagħmluh f'livell Ewropew, però rridu nagħmluh ukoll f'livell nazzjonali fejn il-gvern jista' iżid il-fondi għar-riċerka b'mod ġenerali, fejn il-gvern jista' anki jagħmel aktar dawk li huma magħrufa bħala il-post-doc awards u skemi, però mod partikolari fil-qasam tal-kanċer. Settur ieħor li titkellem dwaru li qed taħdem fuq hawnhekk fil-Parlament Ewropew huwa dak brabta meta niġu biex nixtru affarijiet online fuq l-internet. U rajna dal-aħħar ukoll statistika minnaħa tal-Unjoni Ewropea li l-beħ tradizzjonali fil-ħwienet qed jonqos imma dak fuq l-internet illum iktar komdu tkun id-dar u tixtri xi ħaġa u tiġi d-dar. Ra kemm importanti li l-liġi li qed tinnegozja magħha mal-Kunsill tal-Ministri isserraħ ras in-nies li jużaw daw il-diversi website biex jixtru mill-internet kwalunkwe ħin tal-ġurnata. Fil-fatt fil-ġranet li għaddew minn kienet isegwi aħbarijiet fuq BBC One kien hemm rapport dwar każijiet fejn ikollok turisti Ingliżi qed imorru pajjiżi oħrajn u qed jagħmlu bookings online u mbagħad jisdunaw li ma ħadux l-aħjar deal possibbli.
daqshekk hija importanti. U Maltin illum hemm ħafna li meta jagħmlu l-għażla tal-vakanza tagħhom flok imorru għand aġenzija tal-ivvjaġġar imorru online u jibbukjaw li ma huma l-offerti li qed jitilhom. Il-liġi qiegħda hemmhekk biex iżżid trasparenza u biex iżżid ukoll il-kunċett ta' a fair deal. Inti mort online, imma jekk inti fittixt għal-oġġett, l-ewwel għandek tingħata l-oġġett li verament qed tfittex għalih. U li tingħata l-aħjar deal kummerċjalment, l-aħjar prezz, l-aħjar servizz. Issa jiena rrid inħares ukoll din il-liġi anki bħala opportunità għal minu fin-negozju f'Malta. Għaliex l-online m'għandniex nassoċjawh biss ma' l-ismijiet il-kbar net, jiġifieri inti mort u għamilt tfittxija għal prodott fuq l-Amazon biex nagħti l-iktar eżempji OV jew l-eBay jew mort il-booking.com għall ivvjaġġar, imma anki negozji Maltin li llum qed jifhmu l-ħtieġa li joffru il-prodotti u s-servizzi tagħhom online. U dawn għandhom bżonn il-ħtieġa mela ta' din il-liġi biex huma jkunu trattati b'mod simili u b'mod ugwali mal-big players li kont qed insemmi qabel. Għaliex pereżempju min għandu platform ta' saħħa kbira, ħafna drabi xi jagħmel? Ikollu prodotti tiegħu stess u dawk il-prodotti jtellaħħom qabel fir-ranking qabel il-prodotti ta' nies oħra fin-negozju li jridu jużaw l-internet biex jibgħu is-servizz jew il-prodott tagħhom online. Allura il-ħidma tiegħi fuq din il-liġi hija immirata biex ikun hemm kondizzjonijiet aħjar għal minu fin-negozju, awtomatikament kondizzjonijiet aħjar għal min jixtri jew għal min japplika għal servizz u allura di tista' tkun ukoll ta' vantaġġ għas-setturi kollha f'Malta mhux biss il-konsumaturi imma anki n-nies fin-negozju li qed jużaw l-online bħala mod ieħor kif jaslu għand il-konsumaturi tagħhom. Fl-aħħar nett min isegwi social media tiegħek mod speċjali l-paġna ta' Facebook qed jara l dan l-aħħar bdejt il-kunċett ta' jisu Throwback Thursdays illi fihom toħroġ tippubblika diversi ritratti u anke tispjega x'kont tagħmel inti fil-karriera nistgħu ngħidu twila tiegħek fih dan il-Partit Nazzjonalista però anke fil-Gvern Malti meta kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Kemm importanti li nużaw dawn l-għodot il-Facebook f'dan il-każ biex inkomplu nispjegaw lill-poplu Malti x'għamilna kemm aħna bħala Partit Popolari Ewropew, bħala Partit Nazzjonalista, però anke fil-livell tiegħek b'mod individwali. Għalija huwa kruċjali ħafna, anki għaliex ħafna drabi, anki meta tagħmel laqat jiena fil-ġimgħa li għaddiet anke waqt li kont Malta kelli diversi laqat ma' nies ma' residenti differenti. Għamilt laqa pereżempju li kienet immirata għan-nies mill-erja ta' Birkirkara, Ħattart, Ħalbalzan, in-Naxxar, il-Mosta, ir-Rabat, dawk l-inħawi kollha ta' Malta u postijiet oħrajn attendew iktar minn 400 ruħ. U wieħed mill-kummenti l-iktar li tisma' fakruna x'kontu tagħmlu. Fakruna l-Partit Nazzjonalista x'wettaq meta kien fil-Gvern. Fakruna dwar il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista anki fl-Unjoni Ewropea. Kelli laqa simili mbagħad ma' residenti uħud minn residenti f'Taslima. Tajjeb, semmejna l-kanċer qabel mort il-ħadd filgħodu niltaqa' mal-NGOs direttament f'attività il-belt. U meta tiltaqa' man-nies huma stess isaqsu imma x'qiegħed tagħmel, x'kont qed tagħmel. Imissa niġi għal dawn il-flashbacks ħanajtek li kont qed nagħmel. Naħseb li qed nitkellmu dwarhom illum huwa għalija importanti minn angolu ieħor. Għaliex għax għadna kif ikkommemorajna il-85 birthday ta' Dr. Edi Fenakadami. U Dr. Edi Fenakadami kien kap li jiena ħdimt miegħu minn ġurnata li laħaq sakemm ma baqax kap tal-Partit u li kelli l-unur li kont Ministru fil-kabinet kollha tal-Gvern li hu mexxa bħala Prim Ministru. U dawk li jiena qsamt allura man-nies matul il-ġimgħa li għaddiet fil-fatt kienu żewġ okkażjonijiet li kont għamilt miegħu jien bħala Ministru u bħala Prim Ministru. Kienet il-flashback fejn tajna ir-rigal tal-millenju lil poplu Malti, jiġifieri il-ftuħ ta' St. James Cavalier bħala ċentru għal kreattività, post kien abbandonat għal kollox, kien mitluq, kien stamperija tal-Gvern qabel bil-linka fl-art, bil-karti fl-art, illum ċentru li għadek tmur hemm u tieħu s-sodisfazzjon. Meta konna inawgurajnieh kien hemm anki l-gazzetti li deskrivew bħala masterpiece mill-lat ta' xogħol ta' arkitettura li sar u naħseb li hu masterpiece anki mill-lat ta' xtajna għal dejjem mhux biss għal dikinhar li żgħażagħ fil-futur fil-qasam tal-arti
kultura u kreattività. Flashback oħra, throwback oħra li naqsam li kienet ukoll ma' Edifin Akadami kienet l-inaugurazzjoni tal-proġett tal-promenad li minn San Ġiljan jasal sa ta' Slima. Ħafna nies jirreferu li ukoll għal-bidu tiegħu speċi bħala l-post tal-lab u tajjeb insemmi il-kelma ftit ġranet biss il-bot mill-festa ta' San Valentinu u hija meeting point. Però hija mhux biss meeting point wet insemmi dan il-monument lav għaliex hekk issa min imur hemm u jiltaqa' hemm ħares daqsxejn iktar lejh isib kwotazzjoni ta' x'kien qal f'dik l-inaugurazzjoni kemm Edifin Akadami u kwotazzjoni żgħira oħra minn dak li kont jien. Dan rigal ieħor il-poplu. F'dal-każ mod partikolari lil nies li jgħixu San Ġiljan, lil nies li jgħixu ta' Slima, imma mhux biss għax dan huwa promenad li rduppjajnieh fil-wisa tiegħu li sidnilu s-siġar li għamlilu bankina iktar suret in-nies, li ħloqna dawk il-galleriji kollha fuq il-baħar, sistema ta' dawl differenti u kemm hemm Maltin li jiġu anki minn inħawi oħra u jimxu tul dak il-promenad. U allura meta nużaw is-social media biex infakru f'din il-ħidma li aħna wettaqna bħala Partit Nazzjonalista fil-Gvern, naħseb li qed infakru l-poplu f'dak li hu kruċjali li ma ninsew qatt mhux biex inħarsu b'nostalġija lejn il-passat, imma biex inżidu determinazzjoni għal aktar ħidma tagħna għal futur li huwa dak fejn irridu nkomplu nimmiraw ix-xogħol kollu tagħna. MEP Francis Zammit Dimech, grazzi tal-ħin tiegħek u tad-diskussjoni li kellna hawnhekk flimkien. Se nsegwu issa id-diskors tal-MEP David Casa li għamel fil-ċentru tal-għażla tal-Belt Valletta il-ħadd li għadda u mbagħad niġu fit-tmiem dan il-programm Il-Vuċi Tiegħek minn hawnhekk fi Brussell. Jiena nkun magħkom bi programm ieħor ma' 3 MEPs tal-Partit Nazzjonalista il-ġimgħa d-dieħla minn Strasburgu. Sa dakinhar insellmilkom. Grazzi Luis, insellmilkom u l-għonnet nixtieq nibda billi nirringrazzja lill-Beltin li dalodu ġew beħġarhom biex jagħtu merħba lil kap u lilna ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista. Grazzi ħafna. Insellem naturalment lil Roberta li llum mhix qiegħda hawnhekk għaliex hija impenjata u lill-kollega tiegħi Francis Zammit Dimech. Insellem lill-uffiċjali kollha tal-Partit, lid-deputati u nsellem ukoll naturalment lill-kap tal-Partit Nazzjonalista illi miegħu dan l-aħħar tkellimt ta' spiss fuq direttiva importanti illi għalaqt fil-Parlament Ewropew. Direttiva li titkellem fuq valur importanti illi huwa il-valur tal-familja. Direttiva li titkellem fuq il-missirijiet u fuq l-ommijiet. Direttiva li titkellem favur it-tfal. Ma jistax ikun illi ma twelid ta' tarbija jumej wara il-missier irid jitlaq kollox, irid jitlaq lill-om anke kif ikollha xi komplikazzjonijiet biex ikun irid imur lura x-xogħol. Ma jistax ikun li f'dal mument, l-isbaħ mument tal-ħajja ta' missier ikollu jitlaq kollox u jmur lura x-xogħol. U allura waħda mill-ewwel drittijiet li qed nagħtu permezz ta' din id-direttiva hija li kull missier ma' kull wild ikollu 10 tiem leave beħlas biex iqatta mal-familja tiegħu. Imma ma waqafniex hemm. Bħalissa f'Malta pereżempju għandna wkoll 4 xhur għal kull ġenitur illi jista' jittieħed minn mindu tarbija titwielet sakemm ikollha 8 snin. 4 xhur għal ġenituri illi ma kinux jittieħdu. Għaliex? Għax ma kinux imħallsa. U allura il-negozjajt mal-Unjoni Ewropea, mal-gvernijiet, inkluż il-Gvern Malti, biex l-4 xhur jieqpaw jeżistu imma xarej minnhom għal kull u għal kull missier issa ser issiru beħlas. U allura dan il-lif se jibda fl-aħħar jittieħed. Il-morda ukoll ħsibna fihom. Tajjeb li nitkellmu kif jagħmel Francis fuq nies li għandhom il-kanċer u mart ieħor serju, imma ma jistax ikun illi ma nagħtux opportunità lill-ulied illi ikollhom opportunità li jieħdu ħsieb il-ommhom jew l-missierhom, tant jieħdu paċenzja bina, tant hija kbira r-responsabilità tal-ġenituri tagħna u mbagħad f'ħajjithom jekk Alla ħares qatt ikollhom marda
aħna m'għandniex nagħtu il-ħin tagħna wkoll biex nindukrawhom u allura nnegozjaj dan id-dritt ġdid ta' 5 ijiem fis-sena għal kull ħaddiem biex jkun jista' jieħu ħsieb il-ommu jew il-missieru jew il-qraba tiegħu meta dawn ikunu fil-bżonn. Għamilna wkoll dritt importanti ieħor lil kull ħaddiem biex ikollu dritt jitlob arranġamenti speċjali fuq il-ħinijiet ta' meta jkun qiegħed jaħdem. Għaliex hemm ġenituri illi t-tifel jispiċċa fis-satej mill-iskola, l-om tkun qiegħda xogħol sa xi 3, il-missier ikun xogħol sal-5, allura tajna dritt lil kull ħaddiem illi jitlob l-employer tiegħu biex ikun jista' jinstab ħin adattat f'dak il-każ speċifiku. U allura dan huwa dritt importanti ħafna. Ma kienx faċli, kelli niltaqa' mal-unions kollha Maltin u Ewropej, organizzazzjonijiet ta' min ħaddem, naturalment organizzazzjoni ta' familji, il-Kunsill tal-Ministri, irrid ngħid li sibt l-appoġġ ta' Jean-Claude Juncker u kif ukoll tal-Kummissarji Marian Tyson u Vera Jourova li kienu kummissarji illi għenu ħafna. U għennu wkoll dan il-partit. Jien intqajt mal-kap, tkellimna kemm il-darba fuq dawn id-drittijiet u qal li dak li qed tagħmel huwa tajjeb għax jorbot mal-slogan tagħna. Aħna soċjetà li importana. Aħna rridu soċjetà li importana. Aħna mhux in-numri u l-istatistika jgħoddu. Aħna jgħod kull individu u l-istorja tiegħu. Aħna partit illi ħareġ mill-Partit Popolari Taljan, da Don Luigi Sturzo. Dak qal, il-politika m'għandix tkun ibbażata fuq il-kotra, imma fuq l-individwu. U dak il-konċett għadu jeżisti fil-Partit Nazzjonalista, u għalhekk ġibna daw id-drittijiet ġodda. Għandna wkoll drittijiet oħra li ma nistgħux nitilfu, id-dritt u l-valur tal-ġustizzja. Hemm bżonn li nkomplu naħdmu fil-Parlament Ewropew biex ikonna ġustizzja f'dal pajjiż. Ma jistax ikonna istituzzjonijiet li ġew maħkuma biex jiddefendu l-dawk tal-qalba. Il-ġustizzja għandha tkun hemm dejjem u kullum kien u tiddefendi liċ-ċittadini mhux l-erba ta' madwar il-Prim Ministru. Bħalmuha wkoll id-dritt tal-libertà. F'temp ta' ġimagħtejn fil-Parlament Ewropew kien hemm żewġ dibattiti. Waħda fuq il-passaporti li tatna raġun il-Kummissjoni issa qed ibijawna il-passaporti tagħna mhux kif suppost u mhux kif suppost li ftehmna u l-libertà. Il-libertà illi inti ma tinxtarax biex tingħata l-libertà. Il-libertà huwa dritt mhuwiex regal tal-gvern. U fi ftit ta' ġranet oħra se jkollna issa il-libertà fil-Parlament Ewropew imma mhux f'xi istituzzjoni jew Malta illi niddiskutu 17 Black. U se jsir hearing fuq il-ħmieġ illi kien hemm, fuq il-ħmieġ tal-Power Station, fuq il-ħmieġ illi kien se jisterqu intom biex iħaxnu bwiethom Keith Kembri u Conrad Mizzi. U jekk hawn Malta m'għandniex fejn iddiskutu 17 Black, aħna iva nużaw l-istituzzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Ewropa għax għandna d-dover li nagħmlu hekk. Għandna d-dover li nagħmlu hekk. U jiena, kif tkellimt mal-kap il-ġimgħa l-oħra u għatlu x'ħajsir fil-Parlament, għandna kwistjonijiet oħra l-isptarijiet li l-kap ilu jinsisti fuqhom kellu jmur il-qorti u waħdu jirrappreżenta liċ-ċittadini Maltin u Għawċin kollha. Għandna San Ġiljan li qbadna u tajneħ bla d-doċċ il-minu diġà tajjeb sinjur u qed nagħmluh sinjur iktar detriment mhux għall-Ġiljaniżi għax dak huwa qatt tal-Maltin u l-Għawċin kollha u dan huwa skandlu ieħor li rridu nkomplu nitkellmu fuq u ma nħalluhomx ibijaw iktar partijiet minn tagħna, l-artijiet tagħna, l-isptarijiet tagħna għax ħajbijaw kollox. Mela allura biex nagħlaq issa għax qed jagħmlu l-sinjal, grazzi ħafna tas-sosten tagħkom, għandna lista ta' kandidati fil-Parlament Ewropew li nsellmilhom minn hawn tajba ħafna. It-telfunniex is-saħħa li għandna fil-Parlament Ewropew. Jien naf xi ġifieri bejn 2 u bejn 3. Aħna nistgħu naħdmu tajjeb u għandna is-saħħa mal-gruppi politiċi kollha
għax qegħdin tlieta. Tħallunix ninżlu inqas minn tlieta. Għatuna s-sapport, di mhux elezzjoni biex nirġu gvern, din hija elezzjoni għal 6 siġġijiet. Għażlu intom minnu l-aħjar li jkollu dak is-siġġu. U jiena nemmen illi mill-lista tal-kandidati tagħna huwa l-Partit Nazzjonalista li ħaqqu jerbaħ 3 siġġijiet kif għamilna d-darba l-oħra għax tagħmlilna d-differenza. Viva l-libertà, viva l-ġustizzja, viva l-Partit Nazzjonalista. Grazzi ħafna.